B'investiment ta' aktar minn 120,000 euro tlesta xogħol mill-Awtorità Maltija Turiżmu laqda mhux governattiva din l-Art Ħelwa fuq ir-restawr tal-batterija tat-Torri l-Abjad fl-aħrax tal-Mellieħa. Waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies u li fih ġie inawgurat dan il-proġett, il-President Eżekuttiv ta' din l-Art Ħelwa Alex Torpiano esprima sodisfazzjon tiegħu li din l-Art Ħelwa ħadmet fuq dan il-proġett flimkien mal-Awtorità tat-Turiżmu. Bobbi pjaċir kbir li din l-Art Ħelwa ħadmet ma' l-Awtorità tat-Turiżmu ta' Malta għal restawr ta' din il-batterija madwar it-Torri l-Abjad. Għaliex huwa importanti li daw il-postijiet nieħdu ħsiebhom u din l-Art Ħelwa kif dejjem għamlet dal-aħħar 55 sena dejjem talbet din l-opportunità għaliex importanti għal Malta. Min-naħa tiegħu il-Ministru Clayton Bartolos qal li dan il-proġett se jkompli jsaħħaħ il-prodott turistiku Malti. Għall-inawgurazzjoni ta' dan il-proġett kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija Turiżmu Gavin Gulija u s-Sindku tal-Mellieħa Dario Vella.